Fil-Greċja feġġet kontroversja sħiħa wara li kien zvelat skandlu fejn is servizzi tal-Istat kienu qed jispijaw fuq il-mexxej tal-partit fl-Oppożizzjoni Nikos Andrulakis. Jirriżulta wkoll l-istess servizzi tal-Istat spijaw fuq xi ġurnalisti. Jirriżulta li l-Kummissjoni Ewropea diġa kitbet l gvern Grik madwar ġimatejn ilu biex jagħti il l-ispjegazzjonijiet tiegħu għal dak li ġara, iżda membri tal-Parlament Ewropew, fosthom il-Grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi, qed jistaqsu għaliex dan iskit kollu mill-President tal-Parlament Ewropew Roberta Mezzola. Mezzola mux l-ewwel darba li kienet ikkritikata internazzjonalment għax meta l-kontroversja tkun tmiss politiċi mill-familja politika tagħha, taqa' fil-muta. Iraxte Garcia Perez, il-President ta' Soċalistu Demokratiċi, kitbet li -ah l u għaltila li għanda t-defendi l-Principi Demokratiċi, tal-beta biex fl-ir u għol taħħa u investigazzjoni sħiħa u saħħet li dak li ġara fil-Greċja memx dubju li -ksur -e u ksur ċar ta' salt na' dritt. Id-dispeċini li l-President tal-Parlament Ewropew baqat sikta, għalet il-Membru Parlamentari Ewropew Spanjola. Il-Prim Ministru tal-Greċja Kirjakos Mitsotakis ammetta li kien hemm fuq il-kap tal-Pasok Andrulakis li huwa wkoll Membru tal-Parlament Ewropew. Fl-istess ħin xi ħadd li kellu xi tarif dwar dan. Eventwalment id-direttur tal-Aġenzija Responsabbli irriżenja mill-kariga u l-istess il-kap tas-Segretarjat tal-Prim Ministru. Iżda l-każ mhux mistenni jiqa' fawn hekk kif dwar l-iskandlu mistennija tintalab diskussjoni fil-plenarja tal-Parlament Ewropew.